nil-għaw il-program iħor għaw il-program ta' diskussjoni minn ġewwa l-gżira għaw Illum għanna program interesanti, il-program tal-lum u appropriament dwar t-istatajt letteratura maltija u letteratura u kol għaw ukoll Għaw għandu l-autori u għanna numru ta' letteratura. Għal-dan, sen kunu għeddin nitkellmu propjament ma' Mirjam Kassar, li għafundatur ta' Versatini, il-kelma maltija. Mirjam, għan għalli fidejk, forsi tajt il um, Kif t-waqqaf um, um, versatini u xinu, xinu, xinu xoħlu versatini, propjament? Grazzi, Owen, naprezza l-istedina. Iva, e, kif għattinti għaw ja, għanna il-letteratura maltija, kull pajis ikollu il-letteratura tijaw, u Malta manda xejn inqas minn pajizi uħra. għaw e, f-fortunat għax għandu ħafna أو توري أوتوري، بويتي، بويت... نفتكرو في البويتي السامرمي، لا، نبداو بالنساء إم، <ممم> <مم> <مم> جوزيه، جوزي جوزيه عندو <أكولينا>. حفنا اللي تاو البازي تاع لتراتورا، شيني لتراتورا؟ هي الحسوس، التجريب، التُّوَامِينُ <مم> إم، كل اللي يدي منو البني ديم. يجرب البني <ديم> ويسرفو في ال... في كدبه، في كدبه. اه الاول كان ال بار اكزومبل الاول كان لانا البانيو كيفاش انا البانيو يجي فيري. ري ام دان ال... ال التحنين دا مش تحنين انسي تحنين هي هش... يه... شو اسمه يهول ام وما انيت بار اكزومبل دي مي عندي باش باش نفهموا هي شنو انا البانيو ومن جزاء اكولينا جبرو يجي فيري دانا ما كاينش كتاب. ومن بعد كتاب من جزاء اكولينا ما تسمحهم يانو بار اكزومبل مسكينه مارت البحري la tara l-bahar titniet. Tissemma il-faraċ joqrob kull ma jimur aktar jitbiet. Iqdina għattajt il ħsibijiet taħħa fuq zewġa li ju bahri, għattajt don viva voċe, mux għattaqrom. Għattifem, jow jowin kellax dawl ta' għamar tela l-lejla, il-kwikeb kemmu maċari. Għanini, insaqsi kelma, għadik tħobni bħal madari dina fuq l-mħabba. Dawnu u għana tal-banju, għabel ma kienxie kollom il-Washing Machine, msirijietna u mwietna, allura dakin l-ewel, l-ewel sinjali tal-letteratura. dan, u dan kien ġew miġbura minn dawk li kienu biss, għu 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 il-ħafna, il-ħafna. Jt-istatajt għanjiet e osr, osra. I, erba versi kollox yeah, bħal epigrammi u rritnejd fuq il-letteratura. Il-letteratura s-sibila fija kull stil ta' kidba. Per eżempju, fil-laqalija minna, għawdex, kena l-autobiografija. Najt l-istoria ta' ħajti, Biografija xaħat jajdilek. Per eżempju, l-epigrammi ta' Anton Butiġiċ, Xinu ma, xinu ma, Epigrammi, jane. epigrammi jina in ħafna snin niprova nxerrid, Epigrammi huma poeżija ta' erba versi. U huma jolqtuk, per eżempju. Għandi l ewwel wahda nafa, nafa, nafa blamment ta' lajkla. Fras il-muntanja lajkla għalet. Hdeja kapaċi jitla bizbera urat. U għek kif ma maġem saqaja, raddudu zajit kaxkar għal pil-blat. Ġviri, e, lajk like la faħħarija li ħatma ha jistalija u mentri kienem għannima li johra madwara. Fej fejte e, Fuq iġviri fuq il-ftahir. Muħra, per eżempju, fuq il- ħansibilkom e, tal- tal-ritrat. Aċ tal-ritrat ija umoristika u tal fakkarna fil- fil-Facebook. fil facebook fil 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 اللوم فيسبوك فيسبوك جفيري الميديا ديجيتالي كلها تعمل ريترات انت ويعزبوك أرتيست تهوليوود هوليوود ومتى يراو متى يراوك وتشم بوتشي يايدو ماش دفرنسا دان ملا انتم بوتيجيتش جفيري دي حلينا

Ġifiri, bat-tittlu r-ritrat mot. U mat għax, dak-żmien, kienet id-drawa tal-Maltin emigranti li jizzewġu iġti u jizzewġu maltija, mux minn minnemmek. U kienu jidew bil-ritratti. Ritratti. Di partim il-letteratura, ġvera. U niftakru fil-passat ta' Malta, ġviri. Ġviri il-letteratura. Ja parti niftakru kol fil-passat għana, l-għanda passat. Ġviri dawn l-affarijiet li għed semmejt inti dawn. Forsi għafna ta' ġenerazzjoni, forsi. كي هي تستعيدنا، دان لافاريت ما نفوهمش، فيري، يا شي حاجة اللي نساو نبقاو من الليتراتور نبقاو نفتكرو، و قال دان لافاريت، يا شي حاجة وكل. و قال. لكن في الفترة فيرساتيني اللي أنكي ما مزار. إيفا، إي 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 كيف توقف و قال إيفا، لا نو اللي البوت من السكول، ولازاميت، إي نتبشو بالليتراتور اللي عندنا. و كيفت لك مش. Illum aw aw ħafna nies li ħassuhom poeti jew ħafna kittiba, ma daw kapaċi laqgħet il illum, kapaċi jagħmlu laqat huma stess. Imma il-wirt letterarju li għandna aħna rridu nħdu ħsibu, aħna rridun għaslu fil-pubbliku. Per eżempju, jekk titkellem għat tfal taljani jafu jgħidulek fuq id-divina kommedja, fuq studenti ġifieri ta' sekondarja dawna, jafu jgħidulek jennaf aske mandom fuq petrarka, fuq kull ismu li għandhom iġivri għadhom zar dawna, imma għaliex il-letteratura jiprezentawilom b-mod pjaċevoli, mux b-mod ma marbut ma l-ezamijiet, u għallaħaris ma jkollok xie frazi, jew xie, per eżempju ma taw ma nafx kelma teknika tal-lingwisti illi inti pala student titwewer xin tara, tajt di kif għan aftakar tfisser fil-ezami u jkollok ħafna minnum. Jiġi firri laħan ta' versatini u l-inxerdu l-imħabba lejn il-letteratura maltija, specialment il-bot mill skola u l-ezamiet u għanki dialetti. Meta konna l il-għawdex il-xewkija fil-post tal-Kunsil Malti l volontarijat kenna t-nejn għawċin, ġew t-nejn x xara

Daw kuma zewċ ferat tal-Malti, illi aħna nitraskuraw. U fawdex tajab li najdu kurraħal għandu dialettija. Kurraħal għandu, ġviri, mux kurraħal, f'r-refju, jinti semmit kontu xewkija. Xewkija għandhom dialettija. Innadur, f'r-refju, jinti semmit għandhom aħna. għandhom dialettija. X-xar għandhom dialettija. Ġviri, kullħat għandu, ġviri uħafna drabi. Tinduna dak jatt mill qala dak mi xewkija. Ġuridiki għaxa -ja li naħseb unika fa' għax għaxa interesanti. ħafna, ħafna sewa' għed-tejt, u skont ċar skolejro, per eżempju, ta' xewkija, kienem zmin meta' għawdeġ e dbattal. battal lix li ma' periodu għal. E, d-batta li ġivri kun fadal xjuħ u l-trabi. L-1530, ġivri, għabel, għabel. Uż probabli, imma, imma kienem, xie, kienem xie idea illi nismin Malta minnaħa tal-kottonera jiġu għaw nekka u l-għol maġew em, kienu xewkija. U dawka tal-kottonera, specialment tal-isla, jitkelmu -jit bil-k inna għallura, ġivri, għara kemija antika ta, ta, ta' dialet, erba mit sena Daw Dawka, em, nista dik dikin l-akwata biex anki biex inħu, il-kavallir jineħħu dik kienet eh, popola ta' il-lum najdu overpopulation. Il-kottonera kienem ħafna nis, ma', ma tiflax. Għamlu eh, sk skema naħseb u ġew l-ewel posta u d-għawdix li kien xewkija. Allura dik kienet skont ċal skolero għalix it-taċċewkija jitkelmu bil-k. Għattifem, imma kif għalu kull raħal għandu il kistra tijaw, il-differenti u għandu l-istoria tijaw. U tajib li najdu għawdi xuwa, għawdi xuwa zejn, u Imma tiskanta, imma tiskanta, għacċo konti dik li tiskantak, illi li konti tijaw għandu dialetti b-saxħetom. Għara kaw maddew snin. Għattifem. Il-letteratura mal l il-letteratura forsi għawċija, viri għandu l-letteratura tija, forsi dvarja minn min dik Maltija, ġviri, kifini situazzjoni tal-letteratura? Jena, jena najda straight and plain bl-Inglis, Jena ma narax differenza bejn l-auturi u poeti ċin u l-auturi u poeti Maltin. Aħna gżegħer Maltin u barra minn Malta prezentaw pakket wieħed. Sewa, imma l kifetlek, lawċin għandhom, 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 George għandhom, għandhom, per għandhom, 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 dawna fuqom fu um tistriħ il-letteratura maltija. Iftakar illi il-ġebra il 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 ta' wart. Dawna il-poeżiji tagħhom kienu zar. Il-ġebra ta' wart inkiteb fit tletinijiet ta' ta' seklu 20. Immaġina, għad kemm kienu għadhom żar. Għadhom u tajbin. Intażlu xogħlijiet tagħhom biex jidħlu fil kodba ġebra ta' wart textbooks bil-Malti, l-ewwel textbooks bil-Malti. Allura Ma tistax tajt il-li tal-maltin għandhom aqwa mill-awċin, għed t jimxu jitfit għal-ġit ta' tfal maltin u għawċin. Għed t-tifem, iġveri jina dika il tifret il-malta u il-għawċin, iġifiri dika ma t-manifimiex, Għalix, jekk per eżempju meri mejla, anki dunkarm fahara, kidbet il-dunkarm għatlu batitlu poezija u faqqal għalla kompli, kompli għalla skamu ma il poezijiet għak, iġifiri dina ma għaddiġ tara għal-lawċin. U um bata zlu omla, gallarija bil-wart, per eżempju, għanda ħafna bizbieħ, u l-lum, tawk, u l-poeziji klassiċi tana. Aħna għanna il-letteratura il kif għandhom pajizi uħra. Jekk jek ħamti damti ġekkenġil, dawna jibdew bi jibdew bjom l ingliżi aħna għanna għandi eh, pupa sabiħa, aħmar uċċa bħal peprin, bertu uħtu uh, katarin, fiġni kienu t-nejqedin. Eh, Kem li ġew laqsabiħ, dawn kolla, Kidbu għom anki Patrija Nastasju Kuxkiri, per eżempju. Dana, dana Patri Karmelitan li sar professur la skemmu bravu, professur. Et u jisibu, kienu jisibu il-poeta -il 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 tal-Madonna. Imma, imma nizela għal level ta' tfal. bixħallina, bix per eżempju, kem nishti kelli ġew la' sabiħu xli fuq azba. U Bertu Uħtu Katarin, fiġnin kienu t edin Dawna fil-ġebra ta' wart. U, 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 ma' stil ta' poezija biex it-tfal jiftakru ħalli jiftakru dik il-poezija ħalli huma jitħeġġew jinġibdu lejn lingwa. Semmejt semmejt xi ħaġa interessanti li perempju bl-Ingliż nitalmu ħamti damti u nitalmu ħafna affarijiet oħra. Però t-tfal it Maltin u tfal Awċin dawn it-taqbilit li se tgħidilhom. Jew ħafna drabi din naraw li nitgħalmu tal-Ingliż tal-Malti ħafna drabi ninsew. Jina, inna skola l-skola laħar um, li għallimt fil-2017 u mux għamma għallimt xidżar iġifiri. Pero li dija li safajna fjien dawna ma dom malma. Li hija hija vera men dizgrazzja. Dizgrazzja jina li ija. Em ħafna taqbil li għet jitalmu imma kitbuħ daw il-moderni. Allura raħna man, man nix il-klassiċi tħana u kif għetnejd lek dawna ġew studijati. Immagina, kien hemm id-direttur tal-edukazzjoni la ferla. U kienem l-Ingliżi miegħu. L-Ingliżi biex jħelsum mit-Taljan li kienu jobodu ħal-mewt tat-Taljana x huma Ingliżi ilhom ik mandaw Malta aktar minn 150 sena. Daħlu il malti u daħlu l-Ingliż allura huma kellhom kumitat Ingliżi u sintendi magħhom kien il-professur Ingliżi u dawn it-taqbiliet Rawom u mux rawom, ġew, jajdu la' kel kelma vetid, ġew moddin li huma tajbina l-skola minn daw l-professur inglizi. U kodba li ġew stampati Oxford, u safenna fin Oxford ġew stampati, iġi il-level, il-level kien verament oli. Għattifem. Allura, safenna fien il-lum, min jallimom dawn, min jistaw jallimom, sintendi, imma mux finku fil-kurrikulum. Għattif tifqed għaddi li differenti. Ekkum, ekkum, għax ħafna drabi l-għallim u jallimu dak li kunem fil-kurrikulum. Iġviri, ekkum, ekkum. Semmejt ħafna drabi għab il-program, xie leġendi li għandhom lawġin. Iġviri, forsi t-tista tajdilna, forsi xie leġendi partikolari u li ħafna drabi li rħula, ikollom, u بورتي لاكثر وحده فوق اكثر وحده معروفه فاوضه شي هذيك تاع سان ديمتري جفيري ازات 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 برو كيف تنت تس... تاع سان ديمتري الشوكيه سمينا الشوكيه تاع الليجندا تاع الكنيسه تاع تاع الهنينا المادونا تاع الهنينا كيفني كيف كيفني فورسي لا ديكا كنم كنم إيه... وي هاتريت يسرا شي كالتشي من عليا وكنم إيه... Persun kienem wieħed il-li kien eremit, jitlob dejjem, u induna li da, u dar rrit rit jisraqfimt u għallu per eżempju ejja, mur m mur ant-missirja marit u, u -n bernardo għallu għallu missirja ġamit. u dak inħasat meta għallu msiru ġamet għallu kikum għara ant-missirju kien jisraqlu l-kalċi u dak induna l dar darraġ. Ivan, bat-i konverta u sar-remijtu sar kol. leġendi. Per-reżempju, semmejt l il attività li għaminnam għawdiġ. Mm -hmm. Verament, interessanti. illi maqqa t-xejk, għana semmej ma' maqqa t-xejk, u għal-post fejn il-lumem il-knisja ta' xewkija. U fil fattem il-plakka barra li jgħtejt. Imma, dan il-posta ima, fejn hija mibnija rotunda ta' xewkija, em, Eluf ta' snin ilu, kien l-allat Feniċi. Instabu f'dalijiet arkeoloġiċi ta' żmien il-Feniċi. Jaddu miet ta' snin instabu f'dalijiet arkeoloġiċi ta' żmien ir-Rumani. Għandini nifhem li qegħdin il ċittadella dawn. Għandini nifhem il qegħdin fil-xismu fil-mużew. X'ġara kien hemm ċormanis f'dan il-post ma qatix xejk semgħu lil San Pawl jipritka minn il mil il-bot. U ġew u konvertew, issa ma nafux hekk hux veru, imma ix-xew kien jemlu l-verità. Min min il-bot semaw il-San Pawli jipritka u ma kienu l-ewel fawdex l-ewel għawċin li konvertew għal-kristjanezmu. Iġifiri ma għat il-xejk għara da sirtna ta ma tamilt riċerka fuq x xewkija U ma li per-exempju kien li kunu jafuqa kolla dell istoria għal parti bħal meta jajdu ta' nadur dur, illi kienem il-ħmara għadet id-dur biex sabet il-post feħat iġi l Ma kienux, ma kienux teċizim in nasib kienem salġilit, dik il-naha, dik il-naha, u kienem ħmara, u għallu mela fejti għafinti għamħan ħanam l l-agenda. Iġifiri, din parti, daw parti mill istorja għana l istorja tal awċin l istorja tal-Maltin. U, għetfaltan għandhom u kunu jafu, u kellek fajkolom bazi ta' identita'. Ekkum, ekkum. Iġviri, u ħafna minn dawn leġendi, u insibu miktubin, u ħafna drabi matanġ insibu għom miktubin. Iġviri. Le, le, jina li għetnejd li kollox miktub. Per eżempju, ta' t għati xejk, mort fuq il-ktib, għaxan dil-kod batta ċarż fiot Malti minn mraħa Malti emigrant, emigrant l-Amerika ilu 50 sena u kien jikteb bl-Inglis għal dik il-naħata għal-Maltin ta' Mek. Allura għandu daw erba kodba, ħedha minnom jismu għawdżu. Allura, dak u u sintendi u għafna minn publikum. Il-leġendi kollha publikati u ħafna nis publikawom, anki per eżempju għal-nsellem il-ħabib tijaj Viktor Fenek, għandu l-kodba tal-leġendi. U s-saharieċ viħet ricenti ta' xaħat jiġi għandu kumin ġoċ bizzani, minn iġi s Jellem xoq minn skużani minn bedżina. Skużani, għax tanti kolli xisimaw fuq rasi. Imma rritnejt l jiena dawna kolla mill-letteratura maltija. Iġbir kolla, em stili differenti. L-importanta kamu importanti li nżommu rekordju ta' dan kollu. Eżat, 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 eżat. Eħem tħolli l-importanza li jinti nżom rekord. Issa tal feniċi u tal xismu mux miċaqquf nafu li k'numa. Kien il-carbon dating, sabu ċaqquf u mbagħad jibgħatuh barra kienu l ma nafx. Jibgħatuh l-Ingilterra u jgħidu l iż-żmien ta' ċaqquf x'inhu. U mbagħad ikun hemm l arkeologisti illi jarfu li ma alla jkun ta' binti alla ikunu. Il-letteratura Maltija ġvirix x'inhu semmejna l leġendi semmejna poeziji u kol, xin aktar in letteratura maltija? Il letteratura maltija ija xiejdu l bħalissa rekord, rekord, ta' da kollu li jġri. Ik bħalissa pa edin naħna namlu program, e, per eżempju xaħat minn nadur li jiktep il-jħorġ il-folju, <coughs> il-folju tal-knisja, tal tal-knisja. E, jista fuq din il-laqa, jajt fit-tali ġurnata, ħarriċ il programm E, tala min radio illuminarja u tkelmu fuq ek. Diki hija parti mill letteratura. Iġviri, il-letteratura i izzom rekord ta' ħajjitna. Jek per eżempju, ħajsir jina fil-preċetta unik. U jkunem rekord minn ġido, minn ħasem, il-knisja kif kienet imżejna, et tifem. Da, kuwa il-letteratura, għara kem importanti. Akku, iġviri u intom bħala versatini, iġviri, Um, kif kif tamlu biex dejn ti promovu ġviri l-letteratura maltija? Aħna, ah, ah, aħna, l-antana u għali morru fi diversi postiet fi Malta għawdex, għalek ġejna għawdex, biex eh, aħna ah n-umum minn fuq dakis siġu u jew nkunu id-udjenza jew nħudu sem jiena ħad gost bi bil-kopja ta' li ġew zewġ taħwa mil-xara, mil verament ħadu pjaċir. għaliex inti mux għandek pro program ktiptu program uffiċjali stampajtu u ħatu qotmijaw, dawna l-udjenza jistajħu sem, jistajħu rakkonta l-esperienzi tijaw, u kif etnajdu u jitallem fuq għaffarit li ma kienx qabel? għabel. Għattifem, inti ħatta ħat kabbar l-arfin tijak fuq Malta u l maltin u lawċin. d dak l skop. U aħna, skużawni, minna u namel, jekk tkunu tridu li namlu xil-aqa, kem tibatuli fuq dialetti Gmail.com, dialetti DJ, biex taljan Għaliex, għax, ħafna nisja pretzawom dawn u illaqa tistaw ikunu kemm għal u kem għal tfal Mux problema. għal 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 minn ġewwa l-gżira uċija. Illum ma għandin nitkellem ma din għandna l Mirjam Kassar li hija fundatur ta' Versatini, il-kelma Maltija, li lan tagħha tista' tgħid tippromovi l-letteratura Maltija. Mirjam, forsi qabel waqafna kont qed nitkellmu li ġejtu għawdex u tkellemtu Ma ma uċin, emma jentom, mux ma la ovvijament, tkelmu ma t ma diversi, tamlu diversi laqat oħra. Forsi t-tista din-naftit naftijt, t-titt dwar dawni laqat li intom tamlu, mod regolari. Eħe, bħalissa għaddejjin bil-laqat ta' filodu mal anzjani ansjani ta' diħonija, karita, s-istidnuna diversi, gruppi minn posti differenti f-Malta għawdex. U kif għetlek, l huwa li jisimaw dawn l-istili differenti tal-Malti. Ta, ta, ta ta per eżempju, l-ħar wahda li intuġbot ħafna, eh, l xinija il-rabta bejn il-qasrija u l-imrewħa. U lim sintendi, eh, ma tanċi għatawa malajr, għax il-qasrija kif nafu fil, -fil, -fil folkloru fil-drawit Maltin kienet intuża. Meta jkollok xebba biex t kont toħroġ il-qasrija fil tieqa Ma nafx hekk jgħidu li ma nafx kien hemm xi partikolari li kienet fuq il-bib tal-prinċipali biex qed fil taf illi hemm għandek hemm li hija żwiġ. Imma qabel qabel din id-drawwa milli jidher oħra tal-imrewħa u dinna jgħidilna iġibilna Ġuse Kassar Pulliċino. Ġuse Kassar Pulliċino, ġabar ħafna u ħafna drawiet, tifkiriet u tradizjoniet maltin, u dinna li fl-1848, għara kemilu, sab, skużawni, <coughs> u danu kol, dinu kol ġabara Ġuse Akwelina, sab din dawn il-versi il fuq l-imrewħa. Il u niftakru li dak iż-żmien, il-xebbiet il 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 kienu indukrati u massa iktar minn naħseb kollok mitlira fil-ċismu, għax dawna ma s-sazawx pass minn ma jkun maħħom xaħat tal-familja. Nanna t kuġina dawna ma jistawx jitnifsu. U ġuzze kassar pulliċino ġibinna din il-poezija ħelba fuq l-imrewħa. Illi jek nistana. Għandi ċans. Allura, il-ċisima kienet illi dil-imrewħa xtiswa tiswa it t-fajli ma ħatma minn U oh, kienem, kienem ġbejba t titħak. Meta sema dal-kelmiet. Abżet, abżet għalet, xtiswa mrewħa, ma jafħat daqsit ix-xebbiet Ġewa jdejna bħal turretta. Is-servina għas-sinjali. Jina ġbejba u danna nafu, l-oħrajn kolla jamlu bħali. Tara il-klori bħal li kiku, til-mahrisa l-lippin. Klori d-long tiftaħ li mrewħa tħassilom ma dak il-ħin, tibda trewwaħ qawwi qawwi fuq riġlija sikwit um. Galantom, dan kollu jfisser, mela darba ta' dillum. Jġifiri li mrewħa kienet is-servi bħala sinjal biex jekk kien hemm xi ġuvni għajnieħ jitfaħħom fuqha. t tifhem li din miskina ma tistax tmur tkellmu bħallum. Fiq s tistax l-messagġi. Allura, u din, dina drawa tal-imrewħa li sa il ħafna l spiċċat minn drawi ta' Malta. Probabli li ġabuwa maħħom italjani, sintendi italjani sinjuri li kena jiexu Malta. U iġifiri, għanna mur, għanna mur, kena l-qasrija u kena l-imrewħa. Biex u ma jġibdu, jġibdu lejom, lajn tal-ġuventur li kunu disponibli li ridu ifitxu xie wahda. Iġifiri, xaħġa interesanti fil-verità, forsi mill-lum il ġunata ma n taħħa, imma forsi nibqaw nisemawa per mezzu kol tal-letteratura, per tal-poezi. Eżat! Wahda mill-importanza tal-letteratura maltija. Semmejtu kol għabelli, li ħafna drabi tamlu laffariet biex iħobbu l-studenti u n-nis iħobbu kem jista' jkun letteratura. Imma ħafna drabi n-nis kultant ma kunu mandomx l-imħabba, muxkulħat għandu l-imħabba għall-letteratura. U għafna drabi forsi narawa, matanċi tanċarraw. Iġviri, u kif tamlu, iġviri biex għafna drabi n-nis jibdow juru l-imħabba taħħom lejn l-letteratura. Għax dikijax nasib importanti u kolli n-nis juru l-importanza għall-letteratura. Iva, jina għandi ħafna esperienza kif fil-bidu li tqajna ippublikajt minn buti ħafna rizorsi għal Malti. U rizorsi mhux jiġifieri textbooks, rizorsi differenti illi jgħinu min irid jinġibet lejn il-qari għax bil-qari tibda kif qed tinti l-letteratura. Iva, dawn il-laqat kifetlek inti titta'zel, siltiet illi jifimhom kulħadd. Ma tistax ta' ma tistax tamel xaħġa t-tiv attivita' per-reżempju, semmejt l anzjani ma tistax tamel attivita' li ħajifmuwa il-professuri, per-reżempju, għalli xuma jordu l-ek, jow barra, ħaġa jow oħra. Jġifiri, biex t-iġbet il-nis lejn il-letteratura, l ewwel net, irti kollok blingis jajdu l-exposure. Aħna mannix versatini, għax mannix flus għal-publicita'. Għansi għalek nir-ringrazzjak li stedintni. Irrit ikollok iġifiri attivitajiet għaddejjien, ta' spiss. U kif għetnejdu illi li ta' għazel inti biex għal publiku, irrit ikun, irrit ikun, kif jajdu interesanti, interessanti. Għal-fat, interess, li għumma ma' kunni xafu bieħ, Issa xa di per eżempju ta' xewkija, jina ma' naf bieħ, ma' ter riċerka, sirtnaf, imma kikun sta' xewkija ġew għal-laqa, kien jajdu l-ek aħna għatma dik, dik tabella li taf li aħna ma nafux li jismu ma għati xej kemmek, iġifiri, inti meta ta' tendi daw il-laqat, ħat kabbar, ħat l-arfin tijak kulturali. Fuq, jista' jkun fuq il-post fejtex, jista' jkun fuq Malta, jista' jkun fuq Għawdex. Sewa Għawdex kellu ħafna sfidi matul is-sekli, iġifiri, u anki naqra għawde xe jtnet jajdinna ċar skolla Europe, per ċertu rħula jina f'proċessjoni ta' d-dimin d l-ħor jgħaddim triq li uħor, jem għatem ħafna, jem kif jajdu għu, illi jisom Mentri il-letteratura, meta inti inti s-sirtaf, il-letteratura ta' għadna, għax tajtara, mela dawkek, dawkek, mela kolħat għandu muxaħna perspeċi Għed iġifiri bil-letteratura, anki jek ma tkunx taf taqra u kol t-interessak. Tiftaħ moħħok fis sensi li t-tallem iktar. U għed li kina il-rizorsi li fassalt, fassaltom l ewwel mil-ġebra ta' għart. U fassaltom fuq l-alfabet, għalix, għax daw kuma l-bazi, l-bazi li inti tibda taqra. l ewwel tibda t ismaq il-taqbilit, bħalma l ingliżi għandhom ħamti dam t-ġekkenġil, محممة بايدا يسمى جيدي، أن كل حتى هي لجيجي جيجي بالها 2000 من حبة جيجي، اش كل حتى ساريا. جيدي؟ اليس جيدي هي كلمة ليسفيشات جيدي ماي ماي شي دول بالسا، personal belongings ماي wealth، ال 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 جيت أي كله، الورا البويته كانت كنو هوبا، الحميمة، اسميها جيدي، اما كل حتى هي لجيجي. جيجي، اش اليوم جيجي واسم اما البويته ركمو انتليجنتي Fimt? Sentendi George Pizzani. Irritni l-ek il inti t-taqbiliet, t-taqbiliet t-inġibet lej letteratura, u ma t-assir ta' flitri ta' l-alfabet tibda ta' ra. Ta' s l-istoria, u ta' na' kif ta' u ba' alfabet fonetiku, apparti l lakka, li kullħat iġilet fuqo, msieken, imma kien ħanara l kelma mejda, ħanara l kelmit mejda, jedda, mux bħal l-Inglis. fir l-Inglis għandek ħafna exposure, għandek ħafna الهن كله تراح بي بتا ترى الإنجليز فو في عند عن الموبايل وترى تعمل بالإنجليز اللو من المالتي عادو بحال أبل جفيري اللو هفنا ترى بنا راو فرش يتكلمو يبدو يتعلمو يتكلمو بالإنجليز أكثر من اللي بالمالتي تحسب لي دان الفنومنو أتين تلا في المالتي مزمينيه لك ديكا ديكابتشا لتحرق Aħna stess qed notluħ il-Malti għax il-Malti kif taf l-Ingliż qed jintuża l-università, kif taf għandna deroga l-Unjoni Ewropea, għandna deroga tal-Ingliż sal-2029 li aħna nistgħu nużaw l inglis jiena minna li kellna tal-kaċċa biss. Jiġifieri aħna stess qed il-Malti u taf x'inhi il ħasra illi l-Ingliż qed ibati wkoll. Għax inti biex ikollok bażi tajba tal-lingwi, irid ikollok bażi soda tal-lingwa tiegħek. Dina mhux dina Jajduwa il-lingwisti internazjonali. Għax inti jekk inti ħat-għamil, per-reżempju, singular u plural, singular u plural, bil-Malti, Dika ħat-kun, fil-lingwi kolla ħassiba. Fimt, mejda imwejjet, tajdu ila il-amwejjet, xandu xieqsam, imma inti darba ta' tal-lima, dik il-kelma, ħat miħak. Imma jekk inti table tables, jew kella għat-jajdu l sentenza, per-reżempju, أنا قوتياتي أي اتنيدلي، كي نكونوا نكورجيا. إي نانا، الدرس إيا مهموجه، تالبوبا. نيديلا، إيه اللبسة إيا مهموجه. أو رايت right, نانايتا اللبسة إيا مهموجه. اشتاف لينا ريت المالتي. اللورا، إينا شنت مش بس اتنيكورجيا، إما إيه أنت يا فوكابولاريو طايب. و okay, سنتينسا طايبه. Okay. يجي إيه اللوم، إيه تمور في تمور باندلي، حلف جن توريك اللوم بالإنجليزي، ما سيبش. الإنجليزي يجي زينه. Għazin, ġifir mux i xie inglis tajep għal-law level li t-najda għazin Inglis li Imma, xinti ta' inti, inti għed kisser il-Malti. Għax inti il-tifla għajdila, Inżel fuq zelf uż-żerżija, għed bandal sewa, jinn ma' naqqaż-żurżija ma' jajdu, għed n-żurżija Imma rritnejd li kiena, kanna kelma żurżija għanarmua. Eħk, Ġifiri, aħna stess, tilna il-Malti, jiddispieċini najt. Jina etnejlek nifoka fuq il-letteratura, anki sħabi nir-ringrazzjom, etnejlek rita għattu kol, e, poetessa ġivri edukatriċi ta' ħafna snin, e, tiġi Tanja għandi ħafna ħbib, rej Bello kolla jiġu, għaxi hobbul il-Malti, -il -il daw. U dawna etnejlek, ma jipretendu xej l-ura, hlif il-Maltin il ikunu jafu izjet xanna fil-kxaxan u fil-librarji jakkumulaw it-trap, it-trap ġiviri. U minnaħat l-ohra ta' dialetti ġiviri, għawdeċ semmejna qabel li kważi kull għandu dialetti, pero għedin naraw li minna l ohra dialetti għedin jintirtu ġiviri minn ġenerazzjoni għall ohra u malta ma' nafx kif n-situazzjoni ġiviri. Iġviri ħafna drabi narawum jintirtu, iġviri dawn ħanibqaw narawum jintirtu dialetti għawċin. fuq id fuq dialetti hija sempliċi. Li kieku ma kennix dialetti, manni nix il-Malti. Semmejtlek l-Inglisi jena. Mela biex taħseb li kienu jitkellmu l-Maltin fi żmien il-Kavalleri. Kienu jitkellmu bidjaletti tagħhom. Biex kienu jitkellmu l-Maltin fi żmien l-Inglisi, fi żmien il-Franċiżi, vera sentej. B'dialetti tagħhom ġew jaqgħu humu mill-ħakkiema, mela aħna kellna it-Taljan uffiċjali, sewwa il-qorti Taljan, u kellna il-latin tal-knejjes. Sewa kena l-latin. Mela kena dawk iż-żewġ lingwi. Xġara, il-Maltin, l-Inglis indunaw li l-Maltin għet jitkellmu bil-lingwa taħħom. Allura, allura, kellom kienem ġlid kbir fuq li ma' alfabet ħanużaw u ġuze Kulina u ġuze xismu bħalissa Nino Cremona, ħafna li kienu involuti. faslu dan l-alfabet, ftemu fuq u bdew użaw ħal l-iskola. Iġifiri, minajr dialetti aħna ma kienx konna l-Malti. Issa, għaw deċina nammirom, unajdilom proset, gbira illi għet ikelmu l-tfal bi dialetti It-tfal mu miex ċwieċ, mu miex ignoranti, it-tfal jafu li manna nna għajt kelmu u meta jmur u dmetti ħaj għajt kelmu standard it-tfal tana u maħafna intelligenti, it-tfal kikut inkelmu bi dialett għandhom tlet lingwi saħamesnin. Tlieta, l-inglis jafu mill-YouTube ħin kollu fuq YouTube. Il-Malti jafuħ mill-ambjent li jiexu fih u dialetti mill-familja. Issa, naf li Malta hemm ħafna nuqqas iktar minn għawdex fuq id-dialetti. Ma nafx għalfejn, qed ngħidlek, kull bandli li mmur jiena nindal ħames snin niġri fil-bandli minn ngħidlek minn ħad sa Pembroke sa Witilaj, kullum kien imur bandli bit Għaliex is servini ta' li lili wkoll. Kull imkien bil-Ingliż. Qed ngħidlek Ingliż jiena ma bil-Malti, mux ġifri xejn ta' Malti kif jgħin kollu, għax ġili kollu najt kelma bil-Inglis, imma rritnej li klikju kuma kelli xie dialetti il-lingwa ta'na. Bix taraw kem importanti. U jien, jiena ħana ħafna morru s'allija. E kif jgħarawna, kif jgħarawna, kif kien nifsu li xismu, l-għawnet jindunaw l-ħal barranin, morru fejn morru. Ja ilbu bi dialetti taħħom. Mandekx ċans اللي هتفهم شي سنتين بالتاليا من تحهم عشو ما وما ما ينترسهم شي ال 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 التورست اللي يجوا وما يفول هاي الفلوس يا ما يريدوش اللي احنا نفموهم عشك هاي حاجه كونتراتانا يو دو في, في اتي اوضو يو دك, دك لما لما اتي اوضو يو دك لما خوتال اتي داون فهمت بينيتهم دونا كله شكون يافو فوقنا Imma bid-dialetti tagħhom għandhom id-dialetti verament b'saħħithom, anki festival ta' dialetti ta' jina mort. Kienna. Okay, Interessanti, naħseb yeah. ukoll. Ħafna. Għax <to> ċi jkun li Malta u Għawdex xi kultant niddejqu nitkellmu bid-dialetti. Ovja, ovja li niddejqu. Għanna niddejqu imma? Jiena għetnejd, il-barra mill-iskola m'għandniex għal fejn niddejqu. Laqqa xejn. Għaxċe inti l-iskola inti obbligat biex titkellem bil standard għaliex? Għax il-skola ħat għandek il-kodba miktuba bil malti Standard. Jina, dajem nsemmi l-Ninu Borċ, poeta minn, u għankil il-ħoh, Frans, minn Berkirkara, Frans imkinimur l-skola. Iġib kollox tajjeb, imma kollox ħahmar. Għalix? Għax kollox jikteb bi-dialett. U flok per eżempju mejda, jajt, mid, maħnax kif jajdu għaw, l kalkarizi jgħu flok siġra, jiktiba.

id-dialettu waqqa t-tahdit. Full stop. Ġifri, da' minnħajn daħallek kif titkellem. tkellem ma jistajn daħallek kif titkellem? Fimt? Fint, importanti li l skola Nitalmu l malti standard specialment tal-qari, għax il-qari għedin vera. U l-qari vera faċli, għax il-qari tkun tkunta f-sillabi, sillabi ġifiri, kelma ta' samma f t t t t t t kif t kif tejda, Kemm importanti l bil-Malti? Forsi. Jiena ħafna ħafna importanti għalija, ħafna ħafna ħafna. U d dispjaċini nara zazah ta' 30 sena laqas jafu jaqraw. Laqas jafu jaqraw. La Malti uqas Inglis, Mux iġveri fu l-Inglis. Xejn, id-dispjaċ u għu ma' n-numru, mux n-numru Vera id-dispjaċini għalix il-gvern, jiena mux etnajt politika, imma l gvernijiet dejjem ħarġu miljoni kbar l edukazzjoni Miljoni fuq miljoni. وحدة من اللي كبار لي, لي يفوتاو أكو. إما عنا راتوليا أو وحدة منهم من الديسكراتسيا اللي نفوكاو فوق الإنجليز ما في عندك تفوكا فوق الإنجليز أعمل لأول سنتي مالتي أو فرسي كان لمن دوار دوار لاوتوري فرسي شي أوتوري بارتكولاري أو تشين لي سمينا نينو كرمونا ميري ميلا فرسي أم دوك شي أوتوري لي forsi nistaw nitkallmu ftit fuq u ukoll. Ewa, kombinazzjoni sibta tal-Madonna tal-ħinna, ħalli ngħidilhom. Importa? Il-Madonna tal-ħinna tax-xewki jawdex, kien tibag Guido Lanfranco. Eremiti smu Bernardu kellu kalċi tad defin Kien jgħix f'kamra mal-kappella dejjem twajjeb u ħanin. Ħalli l-rid fil-maltemp ħabbatlu l-bieb għallu murara l-missiri għetimut id-dar b'laħsib. ħsib Memx għalfejn uġbu Bernardo, għax missirek diġamit. Dak il-raġel baqan bikkem, bil-kem l-issen zewġ kelmit. Għaffef mar lejn dar missiru, daħal jġri tela fuq. Sabu mejet fuq s-sodda għax b-sajjetta kim maħruq. Il-ħallil nidem umbidel, nesa d-dinja maritxejn. Remita sar bħal Bernardo, għaddisin eċu it-tnejn. Helwa, xver. Interessanti, ħafna Jiena forzi, jiena għawċi, jiena għatma smajta xver din. Eh, proset, hej, nisper li, s-semmijati għak. S-semmijati għak ukkur ma s-semawix. Ekkku. Etin ta' teċta għawa ta' merrimejla, kemanda helmi merrimejla. U vera, hobba jena, ħanijlik, merrimejla għara, għanda wahda, għara kemmi Dina ija poezija autobiografika. Għat id-deskrivi li l-anfisa. Ismaħħa. it-tini. Imqaxra. Nixbħu ħafna. Jien donni ġejtna millu bħal tifkira. Inħos bla tarf u nitħol fruħ il-ħagġa. Moħħoli xuftejn zbiħ u ftit qasira. Fillix mill-leħfef Mandiċ maħn nizzajet, nizzajen. Jien Ye, jew nilak ma' persunti, jew ma' l-lipsa? Imħazba u jenata, noħlom u jifqa. Sikwit bi premju, niħu kol xirifsa. Marriċ irbit u xkil u sikkaturi. Ma' l-lapis, ma' l-lapis u ma' karta inħobnin kera. U għal kull-jum għax mejla, la tajt li jisabiħa u lan askera. Marriċ nafxen. Mi xejn ma' importani. l-or s-tijaj xħin fiskiet wahdi nitħalla, inħosni ħbib ma' kollox, inħob kollox, nitaxħa b'kull ma taf ta' li t-talla. Inħob bitċajt, narraħ kollox jitħakli, u jidilkom ħaġa ma' smajt waqqat. Waqqat li nkun nitħak nibki u vice versa, bizzejiet u xtaqtni hubit kull Sabi ħafna, sabi ħafna. Sabi, għaw vera? Ekku, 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 jgħaf jgħazi għaw. Autobiografika, jgħazi. Nsibu ħafna bħalom. Di rari, ruħi, rari. Rari tadi, safella fien. Għalix, jgħet t-deskrivi li pal meta ti tamel autoritrat. Ekku, ekku. Autoritrat. Safella fien, jgħek għaw, ma nafx bijom jena. Għet t-fem, per eżempju, forsi dun karman duxu wahda, imma mux pal dije, għax dina vera helwa. Vera, عند يحرى تال النمالي لحر وحدة عند هاي لحر وحدة تال نمالي أش كنا تحب تحب خفنا النطورة مرميلة إيه فتا مرميلة أكل لك تربية من الهوب الكلب أش في ديل جويدية وتربى وأش قلبه مملية بالسفا وبالمحبة الهوب القطوسة أش دون سييت الزيمة لش بيزل وزبيح وكويت lil-kanarin ċkejken, għax jimla darana, il-poni għax ħelu, politu min il ħamarda daqs kem jobdi, il bala li xiflaħ, il-ħobb s sirduq għax jidden xħin jizbaħ. Il-moza s-tittomba, l-ħrif, inħobbo ma xħelwa, u jiġru u ħfif. Inħobb lix xadina għax donna saħħara, kem ke ke taftaj jieb sewa u tamell li tara. Id-debba għax tiġri u għeja memqat. Il-fniek għax jittawlu, x-ħin kulħat. In-naċ għax t-kopja, għax ġisem b'agoll. In-ħoppin imżejjem dundjan bil Il-baqra umlija ma d kollox tibdel. Bidda il-ġuħ tinsa u t bla ikel inħobb il pagun għax naddi ma ġembu, jurini l-imrewħa li għandu ġodembu. U l mux l-inqas li inħob t-morru zbal, t nħob ħafna li sur pappagal. Xer, ċertament s-interessanti ħafna. U ma, unti kifet taqra il-poezija, turi l-mħabbatijak u kol lejn il-poezija. minn fejn beda l tijak lejn l-letteratura maltija. فرسي متى, متى كون زي راه نحسب متى قلت شفت الاول كود بطل ترجع برتا وارت لسكولا يناليا ريجي فيريا ينا اللتراتورا السرح للمنتي اه ونبدي لها ماشين جيفري اللوم فيرامنت نقصت من حبا رجونيت ميديشي ايه. اما ام انهم نقرا وين اثنين لتراتورا مالتيا عليا Tabba ta' ma ta' barra, fimti kollu xissi. Forsi tista' tajdinna u koll il-messagġ, il-messagġ din ners u lejn it-tmim ta' dajn l-intervista miak. Il-messagġ tijak l-dawk li forsi s li dini s dwar forsi l-letteratura kemmu importanti l-letteratura u kif semmejt inti li nipqaw n il-malti għara fl-axar mill-axar. Iva, jina l-appell tijaj u wieħed li il-ġenituri iż-żar li għandhom tfal taħt il ik snin ikellmuhom bil-Malti. Kellmuhom ukoll bid-dialetti fid darta tagħkom għaliex le imma mhux kelma biċċa Malti u biċċa Ingliż. Jekk ikollhom bażi soda fil-Malti jiġru fil-lingwi. Dana mhux etni nivvinta ħin, dana jgħiduh il-professuri tal-lingwi barranin. t tfittxu fuq l-internet, illum kulħadd għandu l-internet fideħ, u taraw kemm hija importanti il lingwa il-lingwa ta' pajizi, ta', ta pajjiz tijak fejtejx. Fej, fej Fimt? Il-lingwa materna, u għanki il-lingwa materna nistaw najdu. Aċe mek, jekk inti kollok il-bazi, il-singular, il-plural, eh, nisa, il-rġil, jekk kollok il-bazi, inti dawħat ripetjon fil-lingwi l-ohra kolla. Jiena, per eżempju, diem nejdilom, il-low level tal-Inglis, ommi għatma għaltlik il-ma b'l-Inglis. Għatma mort uh, minuta, privat u ġibtu bi mill-University of London. Iġifiri il-qari importanti u meta tajdu l-għom storja, għajdu l l-ewel bil-Malti u mbad bil-Inglis. Għalix, għaxek tajdu l-għom storja u tfal falmux għat jifmu l-istajjer ma għomx. Importanti il fejim li tifem. Okay. Dak il-messax ti għaj, bil-Malti. Grazie ħafna tal-il-għajt l-istadina <laughs> ta' ċertament kienet intervista interesanti li għamilna miak. Nisnidnu għom għal ħar parti tal-program għaw de xie tkellem. Nilqaw kom għal ħar parti tal-program għaw de ċertament eh, li sa' jista kellna diskussjoni interesanti ħafna dwar il-letteratura, dwar dakollu li u għawċi fejn jitħol il-kitba. empero għall għal ħar parti sen kun nitkellmu ma' Kristjan de Bono. Kristjan, ħanħalli fedejk, ħatajdil naftit. Stamel u xinu x-xol tista Mena rewennet, ningasja kom ta' l-opportunita. Mena, xoħat l-induratura. Mżiġ tibi ta' induratura. Li ta' għamel inti? Bizzak għamel li s-sġi tibi. Ġvi induratura bil bol, li ġvi għaktar xoħat ta' knejjes u arloġi u affaritek. U għatem xoħat tal-mordent, ta' għajdu xoħat tal-festa ta' barra. Bixxalak u l-alluminju. Finnu itna nallum, jek jgħagġa knisja biex jgħagġa tużaw l-bol bid-deb, jek jgħagġa fuq barra ma tużaw għaw. Il-xalak, xil differenza bejn iż-żewġ tipi ta' anduratura, Kristjan, ġifiri forsi dik tal-bull, sistema tal-bull jek ta' rikka, jek ta' Sistema tal-bull is sistema l-antika, għabbel ma kunxaw mordent u xarok u tal l-affarijiet. Ġifiri kunxaw il bull, passata tal-ġibs fuq xurxin, għanik ma laxar passata tal-ġibs, mbatt jgħatu l-bull, mbatt uħallu d-deb bid-deb, bid-lilmja, mbatt tumburnaħ bl-ħama. U l-bull, xinu għazattament ġifiri, bull Bol tip tamma jisa seba ħamr, ma tkun għal-posta. alright, alright, rajt, Kun tkun seba għal-l-indurratura ġbir, għax mu. Eko. U semmejt il-proċess liħor li forse t-tista t-spiega għanna. Il-proċess liħor, imbat tarfessi ta' barra normali, ta' għati il-murdent, bħal il-basat ħamsa, bħal tuħalla l-luminju fuq u ma ta' t-il-passati biex xalak. Kull jum ta' t passati għandek s-sitta seba passati. Ġvi biex iġi għaktar l-għundeb biex nejdu għek. Inti t-tiħna għaskur iż-żajiet biex ħaj servi ktax, ma xiemx ma zmin imur. Għarret, u kif jġi applikat, Christian ġifir id-deb, ġifir id-nejdu n-duratura, xinu l-proċess eżat, ġifir kif jġi applikat, għalli xnaħseb u dawnu kunu fili, ġifir folli tal-għadu. il ta' għabdu bil-pinsjer l-għot bħallu bil-mija. Għarret. Ma t-istanħin xef u terku bil-rħamma u xieġi le. Liħor bil-tajjara normal, taqtu bil-sikina, taħlu bil-tajjara. Għarret, ġifir kunu folli jir-għah. Folli jir-għah, ħafna, fiktiħu nifs, ħattir. Interessanti, ja. Yeah. Fil-verita jkun jider ek ma jkunx jider daqsekir e fil verità il pakkett jkun kbir, ma l-karta tkun il-karta normali. Eh, sinu. Interessanti. il l normali. Eh, sinu. Interessanti. il l-alluminju naqraxen, ma ċertu anka fa' farri ta' festi bħal-statu, jek kienem il-proċess tal-izgrafjar għabbel li sej l u Uċe, Kristjan, forsi t-spiegħalna u kol xinu dak il-proċess u x-differenza fiħ. il proċess normali. L-izgrafija biex biri għamlu l-artist minn għamlu l istatwa Alright. U l-għu kun naqxu u d-disin minn għabbel biex n-disin id-deb fuq għaw. Iġi bid-disin mnaqqax minn teħt. L-għu mux l Iġi t interessant. l ma t-tuħħal id-deb U kemm id-dum jiġri biex <aus> tagħmel il-proċess, il-proċess tal ġifieri forsi ma nafx biex tagħmel jinn naf statwa biex tindura bid-deb. Statwa se jtim tuħodlu ġemma Skont xi kelle kellu bordura qiegħa mhux ħadhom daqsi hekk, minn kollox bordura ħoxna, xi kollox desinni jħad tuħodlu żmien. U kieku rreħis fel mhux ħad indura. din interessanti ġifieri rrieħ fetwa. ħafna. L-aħjar rrieħ huwa rrieħ Rifu, jiġu Iġumat u jdum ma' jinxif. id dab l-aluminju, mbħu ta' ma' differenzja. Għat nsemmu il-proċess kem juhużmin, ġifiri ċaħġa ħaġa id-nżummu f-mohna biex iġi applikat id-dab. Il-folji mbħu xolom sħaħ, ġifiri għadu għat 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 Bladu bida xej, Kristjan. Eh, pero jintu kol matu l-snin li l-ila kissa tindura, kem il-ek bħabit juħor? Għadin l iskola tal-emmek bdejt, l-skola f'art għazirim. Għarri. Għadin mur tal-emmek, kont għadni 15-16. Għadin bdejt ta' tazajra. U kif kintu l iskola Kif bdejt dell-imħabba? Għadin mur l-imħazin tal-armar, għadin mxat ta' l-imħazin ġdida. Bek zvin, bħed biskem minn dura, mtu għadin fil-bidu, kun għanzjon. Għadin mxat ta' l-imħazin tal U għallum il-ġurnata sirti? u għad nisan jidu għak indura tur prim. Matul l-sni li l-għak tindura fuq diversi proġetti kem fuq armar tal-festi biex nidu għak fuq kol anke kella klopp portunita, maġi idu nsejħu li għak portunita, illi jindura u kol xiknejes, knejes kem faw, biex ġifiri, jow nka naħseb Malta u jew jew faw. Knejes Malta li għak. Faw, Malta barran. Forse tejdin nafti dwar xolijiet li għedimt fl-ħar sni. Ġoknejes, ġoknejes. Mela, ġarba zekka ta' San Giorgio. Kondi tamil s-sanġu zieb, L-istatwa, l-kib il-bull, l-kijax poċesjonu ħarġ darba ġifiri. L-istatwa ta' San Giuseppe ġifiri. Mendorieta sħiħa bil-bull ġifiri, bat sabaha kammeri r-kawki. L-istatwa. U għamilt il-blandung tal-talejt, un bat bdejna bil-mot, għamilt il-kapella sħiħa daġi summarija, l-kobletta bil-prospettiva, bil-nicex b'kollox. Il-kopla kbira jenton fija jamlu għaw Issa bħas għat namru kappella ġdida ta' tradurazzjoni. Ġewa l-Basilka ta' San Giorgio. Mbatt, ġarkin si għasa Franġiska, raba stess, għandit l-adventar ta' li. Xit li sopra kwadri. Għamil s kapella skieħa ta' San Kologiu, s-seloħra, u pittera għaman la' Farrugia. Għarajt. U pibat kisja għasa San Twistin, raba ta' għandi u koll, għandi xpetustali. Ta' ġewa dawk. U Da bid-deb, ġifiri. Dak bolli, bid Bil-bol San all right l Għaran deb normali. Dak ta' veru, ġifiri, xinibda. Dak ta' veru. Zattament. U inti jiet il semmi proġetti li fil-knejes, apparti dawn ukoll kellok l-opportunitat ndura diversi statwi u koll apparti dik ta' San Josep, forse da' id u dwar xoċoliet marbuta ma' statwi. Statwi tal-festi ta' barra. Għandi, festi ta' San Josep, għandi xalata ta' statwi minn ġifiri. 5 ta' dependenza zgur.

ċifċi kramala. U bata ġadjar ta' n-nis ġifiri, bata stalli za' s-sat minn natura, għamil ħafna. Arloġi loġi tal lira għamil kamil viħed, French Clocks għamil kamil viħed. Tarri t-li t-għidur għaxol. Għalfejn. Għax fuq l-injam ma ġittat ħafna pasta t-għal ġibs. Bċaj, għaj, ta' sam, l-injam materjal ħaj, jintafa ħaj xkien, ma jikrakjax, ġudi jikrakja ovvijak, Għambat, bil il ġibs, dak fuqa. Dak Dak il-bol. ċaħġa interesanti u kol, dal-ħarxirġna fa, Kristjan. Illi l-istatwa, per eżempju, xind statwa, l-induratura sir qabel l-sfumar tal-tazzzeba tal-istatwa, u xekk. Skont. Jek għad il-verniċi għad t-istatamlu għara? Iġvi l-sfumar? Jek il-verniċi għad, bieċa għbija il għal barra għad il xemx

din is-sena tal-induratura, kemm tara li għadha ħajja b'mod partikolari ġew għawda, ġifieri tħoss li hawn aktar individwi li għadhom jinteressaw ruhom lejn din is-sena? Fil-meta ħna l-skola ħafna jitgħalmu, kemm baqa' minnhom ma nafx, baqa' minnhom ġifi mhux ma' bogħox, ma mhux daqshekk. Il-lumri jsibu kollox li il Illum jżaw il-purpurina, żibha l purpurina jidruk jiwa dik sewwa.

Per esempio, ta fil project dikil statwa, jitt swa ammonta flus, ma is ta' wara dik statwa, istatwa veriku li d deb kbir ħafna. U musha bi' sewjinank se jrealtu t'je ġi rialtru Ta' vero, ta' it-tħar, zeban xi li jgħand differenza. Ma ma forsi, inti forsi, inti inti per me sta ta' school of arts. Però kellek forse xi ħadd fil familja li

Ungerfu xnamra fajt xizina. Tesperimenta wahda. Tesperimenta wahda. Għet nsemmu t-tarim, Kristjan. Tajp li nitkalmu dwar dan s-sogġetto u kol, ġifiri forsi hawn n-zaza għalli jishti u għalli forsi jennaf jizviluppa għaktar il-kapacita taħħom tal-induratura. Ġaw, da xaw n spazi fejn u għet ikun jista jitgħallem. l Għem l-skola farsa, da' miftuħin, ġifiri. Joffru, ġifiri. Joffru, ġifiri, korsijiet jitina għamna update.

L-ewwel xi ħaġa interessanti li semmejt għamilt referenza għall-arloġġi tal-lira. Dik dik xi ħaġa oħra interessanti li tajpli nitkellmu fuq għaliex l-arloġġi tal-lira huma wkoll nistgħu ngħidu hekk xi ħaġa artistika u tradizzjonali tagħna l-Malti. Forsi tispjega ftit il-proċess li jieħu dan ix-xogħol għaliex huwa naħseb proċess differenti f'aspett ta' duratura. Allora sta tallira che dico che fa sta l Ti ma sto da sciaio, ti dico ma

ام بات تعطي البول زبخ فيها بول يا اثنين بدل تروحها بالموت الدب للماء, تسبح للماء في تتعبت الدب بالبنسيل تصبح للماء وهلو مية يعبط اللي من الأول بات تستنى ست ساعات سبعة كون شتيم بكيوم وتقرف بالرهامة ويجي لها ام بات ورا يكش تزقف في قبل تزقف في قبل تعمل الدب فوق الجيبس بتم من يصبح فوقهم ام بات هذا تمام في اجبري نراو على الجدال اللي يرى بالبتورة مية وجبدك شو اللي يصير ورا اجبري الزب ورا Mbem min ġast jindura il-bicċa faħat kun t-der. Mbem jindura kollox, un bat jisba fuqo. il l-kustetijak. Għazattament. Jek nitkelmu s-saftitu kol dwar l-aspetta restaur il-li għandu xaqsam mal-induratura. Ġifiri tamed dan il-tibta xollin tu jew jgħu ġifiri memxie proċessi li tista t-restaura l-induratura il-li tkun għamilt. induratura għatma restaura, t biex t-restaura l-induratura, l-lum mux dep ma dep kantejk, mux jgħabbellek mija u malan Ġifiri laqqas, memx il-proċess ta' t-tendif tal induratura Ġifiri il-proċess ma' għafna għamlu. Dakon bat' għem restauratori għalir. Ma' nafx, forsi il-futur, kif kif tara il-futur ta' t-tenduratura, ġifiri taħseb li forsi ma' nafx, forsi xie proġetti li tista' tejt li taħden fuqom, jek mu miex xie sorprizi, u fanka forsi kif tara il-futur ta' t-tenduraturi. Jumpolis tal-fjaddi

Kristjan, bil-mot il-mot etna orbu propju lejn tmim ta' din id-diskussjoni, il-messax tija, Kristjan, il-messax lejn dawk in nis kolla li forse għedin jisemawna, illi forse għandhom din il-ħajra illi jibdaw jitalmu jew jizviluppaw il-kapacitajiet tagħhom f'din is sena tal-induratura. Dak il-zazax għu għanki għaz, gbarri kull tip ta' sena, l-umma u l l-arti għalmu li kollox, li t-ixtiq t

il-program ta' diskussjoni minn ġewa l-gżira ċija. Aħna nir-ingrazzjaw il-Pol Portelli. Tekniku ta' għana kifu il-parroċċa tan naduru. Neringrazzja l-albi. Minn fejn jisir il-program. U għen xaħġuħar il-lisa bil-mott il-mott edin noqorbu propju kol lejn t ta' din il-sensira. Din il-sensira propju fit-mim ta' dan il-xar, fit-mim ta' ġunju. Kin għalina un il-li matu dan il-sensira dan l-istaġun il-li feħa minna dan il-program stajna naqsmu għakom semmija aktar għaktar tarifu, aktar aspetti mirgżira u ċija.